F'Ottubru ta' din is-sena n-numru ta' single parents li kienu qed jieħdu għajnuna soċjali laħħaq il-5,725. L-aktar età komuni fost dawk reġistrati bħala single parents huwa meta persuna jkollha bejn 25 u 44 sena. Fil-fatt b'kollox in-numru f'dawn l-etajiet jaqbes it-800 single parent. Din l-informazzjoni ngħatat mill-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia waqt li kienet iwieġeb mistoqsija parlamentari tad-deputat Laburista Anthony Agius De Celis. Jirriżulta wkoll li l-ammont ta' single parents bejn l-20 u 24 sena huwa ta' 570 persuna waqt li minn 25 sa 49 sena it-total kien ta' 588. L-istatistika turi kif l-iktar 7 lokalitajiet li fihom jgħixu single parents huma Birkirkara, San Pawl il-Baħar, Ħalqormi, Bormla, il-Belt Valletta, il-Ħamrun u Ħażabbar. Interessanti kif kollha f'daqqa l-postijiet imsemmija ilaħqu numri ta' 2005, iktar minn terz ta' dawk kollha reġistrati minn Malta u Għawdex. Min-naħa l-oħra l-Ministru żvela wkoll kif l-akbar single parent li tirċievi għajnuna soċjali għandha l fuq minn 70 sena, filwaqt li l-iżgħar għandha anqas minn 14-il sena.